nitnatfu literalment huwa tindifa. Il-ġisem jagħmel il-number 2 biex jitlaq. Il-maġġoranza meta naħarqu x-xaħam taf ma fejn jitlaq Karl mal-pipi u mal-arja. Ġifieri aħna inti semmejt iċ-ċumnija. Madwar 92% kollox joħroġ mal-pipi u mal-arja. Ġifieri di ma jfissirx li inti tista' toqgħod bil-qiegħda u noqogħdu ħafna nifsiet. Qed naħraq ix-xaħam. Le, imma jirħaraq b'dak il-mod ġifieri. Ix-xaħam, imma mbagħad għandek il-protein, għandek il-fiber, għandek il-carbohydrates. U naf li qed jirreferi għalih Mark indirettament ukoll, meta inti tkun okkupat, inti ħad tħossu itqal bloated li m'intix komdu. Issa, hemm interessanti wkoll, Mark għax dejjem nitalmu u tiżviluppa, illi għamlu studji Karl illi qablu nies li pereżempju imorru darba u sew għan number 2. Jew inkella jmorru ftit u spiss, pereżempju xi tliet darbit ma jagħmlux ħafna. L-aktar importanti li sabu anka s-saħħa hija kemm tagħmel mela jekk jiena naqqa dawk it-tlieta li huma u naqqat l-istess ammont, l-importanti li għamilt ammont sostanzjali. Dejjem la qed nisemmu da suġġett f'każ ta' min għandu issues jitkellem mal-pharmacist ma' tabib tiegħu x'jista' jkun anke każ ta' mustrana. Le mhux hekk. Il-bażiku però huwa dan semmejna l-constipation, l-ilma, l-eżerċizzju u l-fiber illi jiġi mill-ħaxix, eċetera kif qed insemmu. Normalment dak li tikollu tixrob iktar huwa naturali aktar għandu tendenza